Titlobni li nkun profetiku. Kienet din it-tweġiba li ħadna minant il-Ministru Michael Falzon wara li ġie mistoqsi kemm għandha tkun iż-żieda l-għoli tal-ħajja fil-budget li jmiss. L-istess Ministru jikkonferma li l-għoli tal-ħajja jippjaga għall-familji kollha. Iżda farfar fuq is-sitwazzjoni internazzjonali. Ngħixu fi globu wieħed, jiġifieri ċertu problemi internazzjonali affettwaw lilna wkoll. Iżda minkejja din id-dikjarazzjoni huwa ċar li Michael Falzon bħal kumplament tal-Ministri ta' Roberta Bela m'għandux viżjoni għas-sena li ġejja biex jgħin lill-familji li mhux ilaħqu sal-aħħar tax-xahar u li qed jaraw ix-xirja ta' prodotti bażiċi tkompli tiżdied jum wara ieħor. Il-Ministru Falzon minkejja li għamel diskors ma jaqta' xejn isemmi l-viżjoni li għandu għal pajjiżna 13-il sena li ġejjin ma kienx kapaċi jgħidilna kemm se tkun iż-żieda l-għoli tal-ħajja s-sena li ġejja. Għalkemm ftaħar li tal-anzjani 17 euro. ċerta li 175 li ngħatat fil-budget żgur ma kienx biżżejjed. Il-budget li jmiss kemm se jkun qed jagħti il-Gvern? Diffiċli nkun profeta. Il-figuri huma dawk li huma, ma tistax tmer il-figuri li nista' ngħid illi bħalma minna dejjem. Pereżempju l-pensjonanti żidnihom kemm 17 euro tista' tgħid fl-aħħar 4 snin 5. Intant, f'dokument imnedi minnu stess Michael Falzon irrikonoxxa l-fatt li s-soċjetà Maltija għaddejja u se tgħaddi minn sfidi soċjali konsiderevoli, mod speċjali fejn jitlu l-persuni l-iktar vulnerabbli u dawk li jinsabu fil-faqar. Rapport li ħareġ mill-Bank Ċentrali ta' Malta wera li l-inflazzjoni bbażata fuq l-indiċi tal-prezzijiet bl-imnut tela għal 5.7% f'April li għadda minn 4.4% ix-xahar ta' qabel. Minħa l-oħra, ir-rata annwali tal-inflazzjoni bbażata fuq l-indiċi armonizzat tal-prezzijiet tal-konsumatur żdiedet bi kważi 1% minn 4.5% fix-xahar ta' Marzu għal 5.4% f'April. Dawn iċ-ċifri komplu jikkonfermaw kemm qed tolli rasa l-inflazzjoni. Il-Gvern Laburista m'għandux idea x'għandu jkun il-pass li quddiem biex jagħti serħan il-moħħ lill-familji Maltin u Għawċin.